It-tjubija tal-pizza Naplitana se tkun tista' titgawda l-żewġ nofstanari fil-Pjazza tar-Rabat fl-attività Napolè organizzata mill-Kumitat Festi Esterni Corpus Domini San Pawl fir-Rabat. Għal din it-tielet edizzjoni ta' Napolè ġew mistiedna l-koki tal-Malti Center Istituto di Formazzjoni, skola tal-ikel f'Napli li tħejji studenti għal ċertifikati professjonali rikonoxxuti madwar l-Unjoni Ewropea kollha. Il-President tal-Istitut Antonio Del Sole spjega ma' Net News li sa mill-età ta' 14-il sena l-istudenti jistgħu jsegwu kors ta' 5 snin, filwaqt li studenti akbar jistgħu jsegwu kors ta' 5 xhur. Fit-tmiemu, ħafna mill-gradwati jispiċċaw jaħdmu f'diversi pajjiżi kemm fl-Unjoni Ewropea u anke barra, fosthom fil-Brażil u fl-Awstralja. Spjegawna wkoll iċ-ċirkostanza ta' student żagħżugħ li segwa l-kors waqt li kien qed iservi sentenza ta' priġunerija u llum fit-tmiem is-sentenza għandu ristorant fil-Messiku. Tkellimna wkoll ma' Luigi Schioppo mill-istess istitut li spjega l-intenzjoni tal-iskola li tagħmel ġemellaġġ ma' istituzzjonijiet simili f'pajjiżna. Biex inġibu għaw il-kultura naplitana, iġifieri tal-pizza u l-ħelu naplitan lejn Malta, iżda anki biex niġu għaw mal-istudenti tagħna biex insiru nafu wkoll il-kultura Maltija. Min-naħa tagħhom tnejn mill-allima tal-istitut Enrico Porzio u Maurizio Ferrillo flimkien ma' ta' studenti kisru f'kollox 3 records internazzjonali tal-Guinness. It-tisjir ta' 10,170 pizza minn 4 tifran f'16 sija f'Ġunju li għadda, l-itwal pizza b'tul ta' 1860 metru fl-2014 u l-akbar pizza margherita b'diametru ta' 6 metri fl-akbar forn ta' 80 metru kwadru fl-2004. Enrico Porzio spjega xi jfissru għalihom dawn il-kisbiet. In 24 ore. Kienet esperjenza sabiħa ħafna x'għamilniha partikolarment ma' żgħażagħ li jistudjaw fl-istitut. Esperjenza li mhux qed ngħid li se nerġgħu narawha għax mhux se nagħmlu dawk in-numri, iżda żgur li se tkun sabiħa wkoll din l-esperjenza f'Malta. Min-naħa tiegħu Maurizio Ferrillo spjega li din hija attività speċjali għall-istitut filwaqt li esprima tama li l-poplu Malti apprezza s-sem tagħhom fl-attività. Quindi per noi questo è stata un'opportunità Għalina din opportunità biex nġibu l-żgħażagħ ħalli jgħixu din l-esperjenza. Iżda aktar minn hekk li ndawru l-kultura naplitana madwar id-dinja kollha, grazzi għax-xef tagħna Antonio Del Sole. U l-Viċi President tal-Kumitat Festi Esterni Corpus Domini Kit Cicluna spjega l-atmosfera naplitana li natat fit-toroq madwar it-Suntir biex min jattendi jidħol aktar fl-ambjent naplitan. L-iskop huwa li nimitaw is-sistema ta' kif jonxru n-Naplitani u allura noħolqu l-atmosfera li wieħed isib ġewwa t-toroq ta' Napli. L-attività Napolè se tittella il-ġimgħa u s-sibt mis-6 ta' filgħaxija l quddiem fuq it-Suntir tal-Knisja kolleġġjata iddedikata lil San Pawl fir-Rabat. Minn barra li kell Naplitan, wieħed se jkun jista' jsegwi wkoll mużika u kant tipiku Naplitan kif ukoll żoni bl-artiġġanat Malti u Taljan u żoni għat-tfal. Se jkun hemm ukoll park and ride minn triq l-infetti taħt is-Saqqajja.